F'perjodu fejn wieħed mill-Ministri tiegħu jinsab taħt pressjoni qawwija għax f'xhieda ġuramentata fil-qorti ntqal li wieħed kompromess lil negozjant fuq art ta' 8 miljun euro, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma rawdex jitkellem dwar kemm ma jridx min joqgħod jittallab lill-Ministru. Iċ-ċittadin isir tallab tal-Ministru kemm ma nistax għaliha din. Però fl-istess diskors Simon Busuttil kellu tislima speċjali, tislima l-politiku tal-Partit Nazzjonalista li jisimha huwa sinonimu mal-frażi work for votes. Dan għaliex kellha jaħdem f'dipartiment li jaqa' taħt il-Ministru tagħha lil żewġa li llum huwa akkużat il-qorti li kien jagħmel xogħlijiet bi pjaċir fil-privat biex jiġbor il-voti għal martu. Lil Giovanna De Bono Simon Busuttil faħħara fl-istess nifs li qal li mhux sew ikun hemm il-klijenteliżmu. Sellem ukoll lil Giovanna De Bono illi wkoll għamlet xogħol kbir għal Għawdex. Giovanna De Bono kienet xortija tajba għax ma tantx kien hemm affarijiet oħra li Simon Busuttil jitkellem dwarhom b'mod pożittiv. Jiġifieri flok l-aqwa fl-Ewropa issa ġilna l-aqwa fl-Afrika. Għan-negattività ta' Simon Busuttil irreaġixxa l-Partit Laburista fejn qal li Għawdex qatt mesperjenza l-ġid li qed jesperjenza bħalissa bħol intampjiegi rekord ta' investiment tat-tirat, tkabbir ekonomiku bla preċedent u turiżmu li qed ikompli jisplodi l fuq, blukandi mimlija anke fix-shoulder months. Il-Partit Laburista nnota kif Busuttil ma sabx ħin jitkellem fuq il-korruzzjoni f'Għawdex fl-aħħar leġislatura, iżda sab ħin isellem lil Giovanna De Bono. L-unika sħab ta' dubju jinsab fuq il-Partit Nazzjonalista li huwa maħkum minn klikk estremista u li għandu fih danu skandli bħal dak tal-art tal-Lavenbrow li Busuttil qed ikompli jaħrab milli jwieġeb fuqu. Temm jgħid il-Partit Laburista.